fl-Italja huwa meqjus il-proċess tas-seklu. Ġewwa qrati ta' Milan, Patrizja Reġġani ta' 51 sena kienet instabet ħatja bil-qtil tal-eks raġel tagħha, il-multimiljonarju Maurizio Gucci. L-aħħar fid-dinastija tal-familja Gucci li mexxa din l-impriża. Maurizio nqatel minn distanza viċina kisaħu bieret u miet f'ħadira demm fil-foyer tal-uffiċċju l-ġdid tiegħu. Fil-bedona tal-qorti nsibu l-mara li kienet taqra x-xorti u li kienet ippjanat il-qtil fuq it-talba tal-eks mara ta' Maurizio Gucci. Issa Patrizja bdiet sentenza ta' 29 sena ħabs. Il-verdett immarka it-tmiem tal-istorja għall-familja Gucci. Fuq 3 ġenerazzjonijiet kienu bnew fama internazzjonali u imperu fix-xena tal-moda. Però tilfuha wara ġlied intern bejniethom stess. Il-missier jiġġieled ma' ibnu, kuġin kontra kuġin, u Maurizio li kien rebaħ fuq il-familja kollha kien finalment maqtul minn martu stess. Nhar is-27 ta' Marzu tal-1995 Maurizio Gucci kien miexi lejn l-uffiċċju tiegħu ġewwa Milan. Kien l-aħħar wieħed mill-familja Gucci li kien qed imexxi l-kumpanija multimiljonarja. Kien ħa kontroll tal-azzjenda sentej qabel bi stima ta' $100 miljun fil-but tiegħu. L-istorja tal-Guccis hija mtabna b'argumenti qarsa u gwerer legali fejn kienu jingħataw pubbliċità kbira fil-medja Taljana. Però dan il-qtil ta' Maurizio Gucci xejn ma kien mistenni mill-familja. Il-kuġin tiegħu kien issuġġerixxa li l-qtil ta' Maurizio kien ħabba d-dejn. Maurizio kellu 46 sena biss. U ħalla waraħ l-eks mara, żewġ libiniet Alexandra u Allegra u l-maħbuba tiegħu Paola Franchi. Relazzjonijiet fil-familja kienu tant ħżiena li ftit kienu l-Gucci li attendew għal-funeral. It-tfal tiegħu kienu hemm flimkien mal-eks mara tiegħu Patrizja, però l-preżenza tagħha diġà kienet qiegħda tnissel dubji. Nuqqas ta' suspettati ma kienx hemm, però kellhom jgħaddu sentejn mill-qtil biex il-pulizija jagħmlu l-ewwel arrest. Maurizio kien l-aħħar wieħed mid-dinastija tal-familja Gucci li bdiet fis-snin 20 meta l-ewwel ħanut kien infetaħ minn nannu tiegħu Guccio. It-tielet tifel ta' Guccio kien Aldo li żviluppa l-kumpanija f'waħda internazzjonali. Aldo żgħir kien Rodolfo li kien attur fil-film Smoothie qabel ingħaqad mal-kumpanija. Però huwa qatt ma tilef il-passjoni lejn il-films u jingħad li jagħmel wieħed mill-aktar home movies li qatt sewew flus. Il-suġġett tiegħu kien id-dinastija tal-Gucci. Aldo stess kellu 3 subien, Paolo wieħed minnhom disinjatur fin-negozju tal-familja, imma kellu xi jgħid magħhom kollha saħansitra anki ma' missieru. It-tifel ta' Rodolfo kien Maurizio. Hemm min kien jgħid li kienet il-ħolma tiegħu li jmexxi l-azzjenda Gucci. Huwa kien dak li tajjar il-kumplament tal-familja biex jirnexxielu jiksibha. Fis-snin 60 u 70 Gucci kienet saret waħda mill-akbar ismijiet fix-xena tal-moda sinonima mal-istil u l-kwalità. Fil-bidu ta' snin 80 Aldo u ħuħ Rodolfo iċċelebraw l-ħkbir ta' miljuni fi flus. Kienu jxxerjaw viżjoni bħala familja Gucci, proprjetà tal-familja mmexxija mill-familja stess. Sakemm fl-1983 Rodolfo miet u l-familja sabet ruħha f'taqlib kbir. Ta' 38 sena Maurizio kien wiret nofs is-sem ta' missieru mill-azzjenda Gucci. Din bidlet b'mod drammatiku il-bilanċ u l-poter fin-negozju tal-familja u b'konsegwenza lejn il-lealtà. Maurizio li kien jaħdem ma' tieħu Aldo fl-Istati Uniti kellu pjanijiet oħra l Gucci illi ma kienx tinkludi membri tal-familja. Il-Krejol kienet simbolu tal-ġid kbir li kellu Maurizio. Kienet ġid tiswih ħafna flus biex jixtriha u jkabbarha biex itija lil mara kapriċċjuża tiegħu, imma dan xorta ma kuntentax lil Patrizja u relazzjoni bejniethom baqgħet waħda mqalba u sejra għall-għar. Il-ġid ta' Maurizio kien ta' lil martu il-lifestyle li dejjem xtaqet. Maurizio kien iżżewweġ lil Patrizja Reġġani fl-1972 kontra x-xewqa ta' missieru. Rodolfo kien jaħseb li Patrizja kienet biss wara flusu u l-isem tal-familja. Meta Maurizio iżżewweġa xorta waħda missieru ipprova jitfu l-barra min-negozju tal-familja. Imma wara li l-ewwel tifla tagħhom ħadet il-mamodija, Patrizja kienet ipperswadiet lil Maurizio biex jirranġa ma' missieru. Hija kienet qiegħda tara l-importanza tal-isem tal-familja kemm għaliha u anki għall-ulieda.
Fi żmien sentej Aldo Gucci miet huwa kellu 84 sena. Minkejja l-gwerer kollha li kellhom bejniethom Paolo xorta mar għall-funeral. Anki Maurizio li effettivament kien tefgħu il barra mill-kumpanija wkoll ġie. Issa bil-mewt ta' Aldo il-familja iffukat fuq iż-żewġ kuġini Maurizio u Paolo. Issa li kien ħieles mill-kumplament tal-familja, Maurizio reġa' ffoka biex iġib l-isem u l-kwalità tal-kumpanija. Mal-bidu ta' snin design Maurizio kien instabilixxa tim ta' talent ġdid bnies minn barra li ħadu post dawk familjari b'impenn lejn l-azienda Gucci li hu kien reġa' qiegħed joħloq. Gucci, famużi fil-passat għal basktijiet ċintorini u aċċessarji oħra, issa bdew jiksbu suċċess fuq il-catwalks. L-Amerikan Tom Ford kien tpoġġa chief designer u għamel lil Gucci rebbieħa ta' diversi awards fil-qasam tal-moda. Patruna ta' artisti bħal Madonna, Liz Taylor u Noel Gallagher. Mill-bidunet dan it-tim ġdid beda jipprova jimmodernizza l-isem ta' Gucci billi jimxi fuq it-tradizzjonijiet antiki li kellu. Il-waqt li Gucci komplet iż-saħħaħ l-isem tagħha taħt Maurizio Gucci, Paolo kien għadu ma ħafirx li kuġinuh tal-li ma taħx ir-rwol fil-kumpanija. Paolo kien jemmen li Maurizio ma kienx kapaċi jmexxi l-azienda l-qudiem. Maurizio issa kien qiegħed jiffaċċja snin ta' battalji legali ma' kuġinuh. Paolo iddeċida li juża s-$7 miljun mill-bejħ tal-isma li daħħal mill-Gucci biex ikun jista' jiddisinja taħt l-isem tiegħu. Imma kien hemm post wieħed biss għal ta' Gucci li Maurizio kienet jiġġieled sal-mewt biex jipproteġiha. F'dan iż-żmien it-tifla tagħhom Gemma kellha 6 snin. Maurizio kien qed iwassal lil kuġinuh Paolo għal falliment. Imma l-ħajja ta' Paolo kellha problemi oħra fejn kienet jiffaċċja divorzju qares mit-tieni mara tiegħu Jenny. Gucci baqgħet New York ma' Gemma fejn minn hemm bdiet tissielet għal regolarizzar finanzjarju għal binta u għaliha. Enzo Stancato li kien isħab fix-xogħol ma' Paolo issa kien qiegħed jagħmilha ta' medjatur fid-divorzju bejniethom. Għal Paolo il-battalja ta' divorzju ma' Jenny waslet biex jikber iżjed il-falliment li kellu fin-negozju li pratikament kisru. Filwaqt li Maurizio beda ikanta vittorja fuq il-kuġin tiegħu u l-kontroll ta' Gucci, kien beda isofri u stess din id-darba taħt l-idejn tal-mara tiegħu Patrizia. Maurizio kien jemmen li Patrizia kienet tiddawwar it-tfal kontrih. Huwa kien jemmen ukoll li Patrizia bdiet tirrikorri għal maġija sewda. Issa Maurizio beda jiffaċċja problemi fl-azienda. Minkejja dan sal-1993 Gucci baqgħet fuq quddiem fil-qasam tal-moda u l-catwalks. Gucci Old Fashion ta' snin 80 kien ġie mibdul għal waħda żagħżugħa fuq disinjaturi aktar sensuali. Imma personalment għal Maurizio kollox kien sejjer ħażin. L-istruttura li huwa għamel fil-kumpanija kienet finanzjarjament għolja u issa li Gucci kienet qiegħda tagħmel it-telf. Uħud jgħidu li l-problemi finanzjari kienu ġejjin mill-ħajja stravaganti u ħela ta' flus li Maurizio kienet jgħix. Pożizzjoni finanzjarja ta' Gucci komplet niżla l-isfel. Kienet tidher ċara hekk kif bdew igerbu snin li l-logħba għalih kienet mitlufa. Snin biss wara li kien strumentali fit-tneħħija tal-kuġini tiegħu, Investcorp xtraw l-aħħar isħma ta' Gucci. Minn dan Maurizio kien daħħal fil-but almenu kif kien irrapportat $107 miljun. Paolo li darba kien multimiljonarju illum fi stat ta' falliment taħt il-fallimenti fi żwieġ u negozju, l-attitudni tiegħu bdiet issir aktar erratika. Għal Maurizio kienet fadal l-aħħarat x'jasal għalih li lanqas il-battalji kbar familjari ta' Gucci ma bassru għal dak li kellu jiġri. Paolo kien qed jivvjaġġa lejn ir-Renju Unit fil-bidu ta' snin 90 biex jgħix fil-proprjetà tiegħu mal-maħbuba ġdida li kellu Penny Armstrong. Din darba kienet taħdem miegħu fl-istalil. Huwa stqal li ġlied ma' Maurizio u l-eks mara tiegħu Jenny kienu sfurzaw għal diżastru finanzjarju. Huwa kien dar għall-għajnuna fuq il-ħabib antik tiegħu Enzo Stancato. Fil-fatt kien propju spiċċa. Meta Paolo miet f'Ottubru tal-1995, ftit xhur qabel il-qtil ta' Maurizio dak li irrovinalu ħajtu. Kien propju Marzu ta' sentejn wara li kien imneħħi minn President tal-Gucci. Maurizio kien maqtur b'tir ta' pistola fit-toroq ta' Milan. Il-motiv ta' qtil ta' Maurizio kien misteru. Il-pulizija investigaw il-negozju tiegħu.
Kien hemm anki spekulazzjoni li kienet mdaħla l-mafja. Ma wieħed mill-aqwa investigaturi ġewwa Milan kien jaħsebha mod ieħor. Killer noto, un killer che ha compiuto numerosi omicidi, quindi mi dava in quel momento, quando l'ho visto per la prima volta, la dinamica. Fil-moment li wasalt fuq ix-xena tad-delitt, stajt ninnota kif sar il-qtil, għax kien qtil ta' passjoni u mhux minn kriminali organizzati. Il-ġisem ta' Maurizio kien ittieħed minn Milan biex jindifen ġewwa St. Moritz, ħdejn il-familja tiegħu. Il-post li kien bena missieru ħdejn il-muntanji fejn huwa kien qatta ħafna mit-tfulija tiegħu. Għal sentej sħaħ il-prosekutur pubbliku investiga dan il-qtil imma ma wasal l-imkien. Imma darba minnhom tip-off drammatiku li waslet għand il-ċif tal-Pulizija f'Milan biddel il-kors tal-investigazzjoni. Ale ha chiesto di incontrarmi perché mi voleva parlare di un omicidio. Dan ir-raġel talab li jiltaqa' miegħi u qal li għandu informazzjoni fuq il-qtil. Huwa talab biex niltaqgħu ġewwa parti pjuttost oskura ta' Milan u jekk jiena minix interessat li nkun naf iżjed. Allura jien staqsejtu r-raġuni għalfejn kellna niltaqgħu ġo post daqshekk perikolus. U iġibni, jien naf dwar il-qtil ta' Gucci. Ho notizie sull'omicidio Gucci. L-informatur kien qed joqgħod ġewwa lukanda f'Milan. U qal li porter li jaħdem hemmhekk kien membru ġo gang imqabda biex joqtol lil Maurizio. Dan kien Ivano Savioni, li serva bħala middleman u irranġa biex isir il-qtil. Il-membru liħor tal-gang kien Orazio Cicala, li allegatament kien saq il-karozza li ntużat fuq ix-xena tad-delitt, u Benedetto Ciralo, ir-raġel li sparat l darbiet lil Maurizio Gucci u qatlu fuq il-post. Huma qalu li kienu mqabda minn Patrizia Reggiani, l-eks mara ta' Maurizio. Aġent tal-pulizija li ppoża bħala kriminal Kolombjan daħal bil-moħbi ġewwa l-lukanda. L-aġent irnexxielu jirrekordja konverzazzjonijiet bejn membri tal-gang Patrizia Reggiani u l-ħabiba personali tagħha li taqra xorti Pina Oriemma. Jiddiskutu ħlasijiet tal-qtil li wettqu. Armati b'din l-evidenza ġdida fl-4 ta' filgħodu fit-2 ta' frar tal-1997, il-pulizija waslu f'Kasa Venezia, numru 38 biex jarrestaw lil Patrizia Reggiani. Patrizia kienet miżmuma l-ħabs il fuq minn sena sakemm beda il-ġuri fil-qrati. Il-ħin kollu baqgħet issostni l-innoċenza tagħha u li kienet ġiet irrikattata mill-qattila. Imma l-pulizija komplew jikxfu aktar evidenza kontrija. Il-ġuri tal-Armla Sewda hekk kif kien ġie mlaqqam mill-midja Taljana u flimkien mal-erba' kompliċi eventwalment beda f'Mejju tal-1995. Il-ħabiba ta' Patrizia dik li taqra xorti Pina Oriemma kienet meqjusa figura importanti fil-pjan. Hija kienet ġejja minn partijiet oskuri ta' Napli u ħajret lil Patrizia l-interess fl-okkult, billi qablu fuq il-pjan tal-qtil hija ħakmet taħt id-dejja lil Patrizia. Uħud mill-evidenza l-aktar kruċjali ġew minn idejn Patrizia stess. Fid-djarju tagħha 10 tiem qabel Maurizio ma kien maqtul, hija kienet kitbet m'hemm l-ebda delitt li ma jistax jinxtara. Imbagħad fl-istess ġurnata tal-qtil, l-evidenza kienet kelma miktuba bil-Grieg, Paradeisos, ġenna. Meta l-verdet ħareġ dan biss ftit sigħat ta' deliberazzjoni. Is-sentenza kienet waħda mill-aktar devastanti li seta' jkollha Patrizia. Ingħatat 29 sena ħabs kif weħel ukoll is-sewwieq tal-ħarba. Il-porter tal-lukanda weħel 26 sena u l-medjatriċi 25 sena. Kien biss dak li spara u qatel li weħel sentenza ta' omru l-ħabs. Patrizia kienet ġaqalet li se tappella. Familja Gucci l-qtil ta' Maurizio kien it-tmiem. 3/4 ta' seklu qabel kienet ġiet imwaqfa dinastija ta' rivalità. Imma l-imperu kbir tal-moda mibni fuq l-ispirtu ta' familja waħda issa kien spiċċa. Ġlied intern kien finalment kisser dak li dik il-familja kien irnexxiela tibni matul iż-żmien.